Għas-set ma' Nicolo & Co jixtieq jirringrazzja lil Innovative Greens, Fix-It Imports, Gino Lombardi, mill-Mosta. Fil-fatt kien il-neighbor tiegħi għal ħafna snin, però kelli niċċaqla sforz kemm jonħor li sa kważi kien iwaqqaħ rotunda. Ara naqbad miegħu qiegħda jien ma jmurx jivvinta xi karattru u jikteb xi ktieb u jsemmi ħalija. Għax bħalma tafu Gino kiteb ħafna kodba sbieħ ukoll. Missieru huwa ħadd ħlief Elio Lombardi u Gino huwa isem ta' xi ħadd nobbli u li ħaddar il-kwalitajiet ta' saħħa, unur, lealtà u żejt l-oħra. U werf. Lura l-programma Nicolo & Co jgħat fil-kumpanija sabiħa ta' Gino Lombardi u qabel ma morna reklami konna din nitkellmu fuq iċ-ċajt li ħobb jgħid Gino, fuq iċ-ċajt li għamel Gino fuq in-nies. Isma' lilek ġieli għamlulek xi waħda l-menu. Għamluli waħda. Tiblaħħom jiġifieri inti wkoll. Għax jien ma nemmix li darba għamluli waħda ta' meġġurnata sejda biha. Il-laħwa mela pattawilek bil-kbir. Mela kien hemm kollega taħdem l-airport stess li kellna kuntatt spiss li konna ħbieb jiġifieri. Sewwa. Imma din għamlet xi ħaġa kontra l-liġi ħalli ma nqgħodx nidħol f'dettalji. Mela wara night duty mort id-dar, kif wasalt qaluli pereżempju Jessie qalet li inti kont tkun magħha meta kienet mort tagħmel dawn l-affarijiet. U semmietek u ħajbatu għalik il-pulizija wara xħatajt. U jiena għamil ġurnata qed nistenna l-pulizija la mort nipprova nistrieħ, naqra qed naħseb kif Tewden mhux hekk. Minna di u newden u kelli paniku sħiħ fuqi. Xil-4:30 il-5 jekk mhux iktar tard, ċemplu laqgħu dik ċajta ġin ta' Il-laħwa ġin. Sibt kappell? Jiġik. Ġik jisihbi, taqbad daqsek man nies tajba. Isma' darba wkoll il-mara kienet battitek biex tixtri l-boċċi tal-kamra. Ejwa. X'kien ġara? Mela fil-break f'nofsinhar mort nixtri kien hemm Majren Mangeri ħal-Kirkop u fl-erba' qed nistennew il-gate tinfetaħ tal-bariks biex nitilqu. U jien kelli mini miner u ħdejja kien hemm ħabib tiegħi mini miner. Sewwa. U taf kif nagħmel jien, mela baddi l-borsa tal-boċċi tal-kamra u qiegħed bid-dritti eżatt. Hekk u jiqbad l-boċċi fejn. Ta' parsiet jekol il-boċċi tal-kamra li xtrajt lill-mara. Meta rani ħaġġi tlieta erba' da mit-tieqa tiegħu. Għalli kemm jidhru tajbin ġibin, għalli nawel tnejn. Għatlu għal daqshekk jien uħriġt idejja, għaddejtilu daħħal idu ġol-borza kemm qabad straight għal ġoħar. Il-ħanin. Mhux waħda, xi sitta. U kif induna x'kienu. U żgur. Miskin, Dik waħda minnhom. U żgur waħda mill-ħafna li għandek. Bħal pereżempju ta' Clement. Mela. Qiegħed l-airport. Jiena nħu gost, nisimgħek tirrakkonta. Qiegħed l-airport. Qed indawwar il-kamera fis-CCTV għax jiena dak kien xogħli u niċċumba lil da kien soldat miegħi Clement qed jagħmel iċ-check-in biex imur Londra. ċempilt tal-immigration police, għattilhom hekk u hekk mut jiela dar-raġel u dik qalt li ħalli fidi. Kontu miftemini ġifieri. Żgur ftemt magħhom. U da kif tal-escalator, iċċumbat u għamlitlu sinjal biex imur fuqha. Sewwa. Daħlet l-uffiċċju, qed qalleb ġol-file, issa ħataraw definizzjoni tal-iktar bniedem kalm li qatt ħaloq Alla. Sewwa. Tqalleb ta' parsi ġol-file, għatlu Clement, iwa, bikallef, iwa, toqgħod, bla bla bla. Għatlu jiddispeċini, għatlu għandek il-partenza miżmuma. Da kien tiela biex ikun xut fit-tieġ tat-tifel ta' ħuħ. X'taħseb li wieġibha? X'wieġibha? Alla il-passaport ħattijuli jew ħażummu ħammu nurqod
Bis-serjetà. Daqshekk inkwieta. Il-ħanina kemmu relax minn dar ras. Relax tal-ħaġa. Jiena kieku ġenninni xaħattek. Relax, asqat ma nafx bniedem kalm daqsu jien. Bad kif għattulu li ċajta? Mbagħad ħriġt jien fqajt nitħaqjien, ħriġt minn wara loker għalli xo loker. Ħalajnek xi kultant ma nemminx meta jgħidu kemm hawn nies li huma kalmi imma meta tisma' xi ħaġa. Definition ta' bniedem kalm. Inti bħala persuna nervus jew kalm? Iwa, nervus. Nervus. Issa jiena nara kalm imma anke l-mod kif titkellem hekk vera rilassanti. Imma forsi l-ġewwa tkun mod ieħor. Mhux dejjem nkun kalm kemm nixtieq. Sewwa. Isma' ikelmak tikolx il-qarnit qaluli, ma tħobbx il-qarnit. U L-ikel Ċiniż. Ikel Ċiniż u l-affarijiet tal-baħar sa muscles nasal. Sewwa. Muscles tal-bot, mhux muscles. Terġa' tal-bot, mhux il-friski. No. Sewwa. U laqas il-barbecue sauce ġejn. Laqas. Issa jiena li kieku nista' nagħmel il-barbecue sauce ma kollox, għax vera nħobbu. Ma nifansjaħ xejn. Barbecue sauce. Ġeri nkun qed niekol jkun hemm wieħed mill-ingredjenti il-barbecue sauce. Tajdilhom le. Aqleb. Le, eżatt. Isma' allura kif tagħmel inti meta tkun pereżempju qed tippjana għal xi ċajt, eċetera, biex tikteb dwarhom? Tniżżilhom għal darba oħra jew inkella skont il-mood li tqum biha filgħodu? Invarja, ġieli nkun fil-mood, niftakar ċajta u naqbad u niktiba biex nirrekordja fil-ħodu, jew ġieli tkun ilha ġo moħħi biex nagħmilha. U faċli biex titħaq inti ġin. Ejwa, nitħaq. Ġifieri faċli n-nies idaħħu. Iva. Għax normalment issejp li dawn li jkunu jdaħħu tkun daqsxejn iktar diffiċli fuqhom. Skont xi tkun però. Pereżempju, daw il-comedies tal-lum ma nsibhomx daqshekk tad-daħ. Okay. Il-humor li kien hemm fl-80s u qabel idaħħaqni iktar ħanajtek. Pereżempju, jien inħobb ftit semgħu biha di. Hemm kummedja jisimha My Hero. Okay. Fuq Superman Irlandiż. Sewwa. Superhero Irlandiż. Li da jkun jkollu tfajla ners u għandu natural tal-Irlandiż idhom biex jitgħallem ta' smajt bihom l-Irish jokes. U joġobni immens, ġifieri kultant infittex episodju fuq YouTube. Min tagħhom. Eżatt. Bħal Fawlty Towers. Ekku, Dak it-tip keeping up appearance. Jiena bħalissa ġin bejnietna vera iffissajt fuqu. Sabiħ. Kont għadni qatt ma rajtu qabel. Sabiħ. Imma hi vera ddaħħaqni jiena il-attriċi bravissima. U hawn niżek illum, ġifieri għadhom jeżistu dawk it-tip ta' nies. Naf minnhom jien. Xiex, eżatt pal karattru tagħha? Tipo l-karattru tagħha. Ommi ma, li jagħmlu kollox għalajn in-nies. Eżatt. Ħelwa wis, jiena ddaħħaqni ħafna. Ġin, qed jgħidlu l-istinja li għaddilna il-ħin tal-programm. Mill-ewwel hi hawnhekk, mill-ewwel. Isma' kien vera ta' unura li tkun hawnhekk fil-programm. Jien gosting bil tiegħi li ġejt iltaqa' miegħek. Ħankun qed intik daqsxejn rigali bħala ringrazzjament tal-li naqgħod magħna wkoll Gino. Għandek Ola Chocolate and Vanilla Cereal grazzi għal Poland Waters, ser intik ukoll ktieb mingħand Horizons, għandek pjanta mingħand l-Innovative Greens u għandek ukoll din il-fujħa tad-ditta Pari grazzi għal Poland Waters. Nirringrazzjak minn ġid Gin. Grazzi lilek. U kompletina aktar romanzi ħalli nkomplu noħdu gost u aktar ċajt ovvjament. Dak huwa don minn Alla. Vera. Nispera li ħallini bih sakemm imut. Aħna nisperaw ukoll. Grazzi minn qalbi selli li għal tad-dar, selli li għal kulħadd. Grazzi wkoll lilkom il-telespettaturi tal-li għal darbohra miltu appuntament magħna għal programma Nicola & Co. L-appuntament tiegħi għal magħkom dejjem wara l-aħbarijiet tas-7:30 hawnhekk fuq One. Il-lejla tajba. Jurgen Manicolo jixtieq ringrazzja lil Hair by John Noka Azzopardi. Deja Aesthetics and Wellness bi prodotti JU22 għal-kura tal-wiċċ. Upa, Chic Med Aesthetics, Vigo Menswear għal-ħwejjeġ, Down Under 2 għaż-raben u Matteos Grasso minn A New Better Life
Dan il-programm twassal lilkom minn Innovative Greens.